Il-katekesi sisti jisir inkomplu nirriflettu dwar it-talba ta' Rożarju, ek talba qawwija li hija talba ta' anka għajn ta' tiġdid fil-mixja tagħna bħala nsara. U illum wara li diġà rajna aspetti oħrajn ta' talba ta' Rożarju hekk ħanaraw ftit kif nitolbu r-Rożarju anka kif ir-Rożarju huwa verament il-meditazzjoni tal-ħajja ta' Ġesu li fihom naraw il-Marija maquda miegħu, il-Knisja u fihom anke nsibu meditazzjoni fuq il-ħajja tagħna. It-talb eżistijaj tan-Nisrani jiffoka fuq il-persuna għażiża ta' Ġesu. U mod speċjali fil-Knisja daħlet dik id-drawwa li ngħidula il-meditazzjoni. Sa meta qed nuża din il-kelma meditazzjoni, meditation, hija ħafna differenti mill-kunċett li aħna nsibu kif huwa użat llum il-ġurnata fil-kultura kontemporanja li hija influenzata ħafna minn tendenzi ta' New Age, mill-Buddiżmu, mill-Hindu, dik li ngħidula l-meditazzjoni trascendentali, ċe eżerċizzi li magħhom marbuta n-nifs, yoga, etc. Mindfulness fejn il-bniedem si paċi fih innifsu, jidħol fih innifsu, jiltaqa' miegħu innifsu. Din mhix il-meditazzjoni nisranija biex noqogħdu attenti ma nħawdux. Ħafna drabi din it-tip ta' meditation li hija proposta llum hija meditation atea fejn il-bniedem huwa ċ-ċentru ta' kollox. Il-meditazzjoni kristjana mhuwiex il-bniedem li huwa ċ-ċentru, huwa Kristu li ċ-ċentru u l-bniedem fih. U t-talba ta' Rożarju il-Papa Giovanni Paolo II għallimna li hija propju metodu anka ta' meditazzjoni, huwa metodu ta' talb fuq il-persuna ta' Ġesu. Ir-Rożarju eżisti b'mod sempliċi, iżomna dejjem naħsbu f'Ġesu. Ir-Rożarju b'mod sempliċi dejjem ifakkarna il-ħajja sħiħa ta' Kristu. U l-ħajja sħiħa ta' Kristu, hekk fit-talba ta' Rożarju hija maqsuma f'erba' blocks biex ngħidlek. Il-misteri tal-ferħ, li allura juruna it-tħabbira ta' Ġesu, ta' twelid tiegħu, iż-żjara ta' Marija Elisabetta, t-twelid ta' Ġesu fil-faqar u l-umiltà ta' Betlem, il-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju u s-sejba ta' Ġesu fit-Tempju. U mbagħad għandna il-misteri tad-dawl li jitrattaw il-Kristu fil-ħajja pubblika tiegħu. Allura Ġesu li jwettaq l-ewwel miraklu fit-tix ta' Kana, Ġesu illi jitammet fi xmara Ġordan, il-miraklu fit-tix ta' Kana, Ġesu li jxandar is-saltna talla, Ġesu jitbiddel fuq it-Tabor u Ġesu li jwaqqaf l-Ewkaristija Mazza. Mbagħad neħtlu fil-meditazzjoni tal-passjoni ta' Ġesu d-dbatija tiegħu. Allura hekk il-ħarsa tagħna tmur fuq 5 momenti. Naħsbu f'Ġesu jitlob fil-Ġetsemani flaġellat, inkurunat, kundannat għal-mewt u Ġesu li jiġi maqtul fuq is-salib. Imbagħad għandna l-mumenti tal-glorja. Allura l-qawmin tal-mulej jitloq tiegħu fis-sema, l-loti tal-Ispiritu Santu u Marija l-aħħar ġiex momenti fil-misteri ta' glorja, Marija mtella s-sema biruħu l-ġisem u Marija bħala s-sultana tas-sema u l-art, huma propju l-ewwel frott biex ngħidu hekk il-Madonna hija l-ewwel frott ta' dil-ħidma kollha tas-salvazzjoni, ta' redenzjoni ta' Ġesu. Hija propju l-ewwel frott. U għalhekk nikkontemplaw lilha biex fiha naraw kif se nkunu l-kol kemm aħna. Aħna l-koll eżisti jirdu morru l-ġenna u Marija ki diġà minn issa birħu l-ġisem aħna nistennew il-moment meta ġisimna wkoll irtqum il-mewt. Allura ir-Rożarju hekk jalaq b'Marija mhux biex ngħidu biex xi ħaġa fuq il-Madonna, imma biex nirrealizzaw kif Marija hija l-ikona tagħna. Hija l-ikona tal-Knisja, hija l-mudell tal-Knisja aħna kif se nkunu. Allura eżisti jekk bħala nsara ara kemm hu sabiħ f'dil meditazzjoni fuq dan kollu, aħna nibqgħu nżommu dejjem quddiem għajnejna il-Ġesu fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna u aħna fih. U din hija realtà tas-sew sabiħa eżisti. It-talba ta' Rożarju joħodna dak li huwa l-qalba tat-talb tagħna. Li aħna naħsbu f'Ġesu, li aħna nikkontemplaw Ġesu, li aħna nżommu l-Ġesu kontinwament quddiem għajnejna. Eżisti li aħna nsiru nafuh, nitħabbu miegħu, narfu kemm iħobbna ħalli nkunu dixxipli veri tiegħu. Però fir-Rożarju wkoll eżisti aħna mhux biss naraw il-ħajja ta' Ġesu, speċjali dak li jagħmel għalina u s-salvazzjoni tagħna, imma aħna naraw anke l-ħajja tal-bniedem.
naraw il-ħajja tagħna, il-ħajja tal-Knisja, il-ħajja tal-komunitajiet tagħna, il-ħajja taż-żwieġ tagħna. U kif aħna nistgħu ngħixu dan kollu maqudin ħaġa waħda fil-mulej, maqudin ħaġa waħda fih. Nibdew biċċa sisti, jekk naraw il-misteri tal-ferħ, naraw li ħajjitna għandha l-momenti tal-ferħ, ħajjitna għandha l-momenti tad-dawl, ħajjitna għandha l-momenti tad-dbatija, ħajjitna għandha l-momenti tal-glorja. Allura importanti ħafna li aħna meta qegħdin nimmeditaw il-misteri tar-Rużarju mhux biss nifokaw biss fuq Ġesu, imma naqdu dak il-mument tagħna, nitalmu ngħixu dak il-mument tagħna fil-mumenti kollha illi jgħixhom Ġesu. Għax aħna bħala nsara rridu ngħixu maqudin miegħu. Hekk jgħidilna San Pawl f'waħda mill-ittri tiegħu. Intom li rxuxtajtu ma' Kristu għejxu maqudin ma' Kristu. Rridu ngħixu maqudin f'Ġesu. Maqudin miegħu. U allura importanti li fir-Rużarju aħna naraw il-mumenti kollha tal-ħajja tagħna. Però jekk meta qed nitolbu Rużarju aħna ma nkunux għaddejjin minn dak il-mument, importanti li b'sens qawwi ta' Knisja, b'sens qawwi ta' maħabba lejn l-umanità, aħna f'dik il-posta niskopru jekk mhux ħajjitna il-ħajja tal-komunità tagħna, l-ħajja tal-Knisja, l-ħajja tal-bnedmin oħrajn. Ħana tiftit eżempji ħalli tifmu dak li qed ngħid. U l-mistur tal-ferħ, it-tħabbira tat-twelid ta' Ġesu. Kien hemmhekk mela Ġesu l-inkarnazzjoni. Nimmeditaw mill-aspett li Alla li jsir bniedem, nimmeditaw mill-aspett tas-sejħa ta' Marija li qed tilqa' din il-vokazzjoni, nimmeditaw kif Alla jaħdem hand in hand mal-bniedem, Ġesu kieku ried seta' ġi hekk bħala raġel kbir lest imma jaħdem hand in hand mal-umanità. F'din meditazzjoni ta' fuq qed ngħidha, nistgħu anke ndaħlu momenti oħrajn isistijaj. Meta int ħadd l-aħbar li pereżempju li kont pregnant li l-mara tiegħek ħarġet pregnant li wliedek, bintek ħarġet pregnant, it-tifel se jkollhom tarbija. Fl-istess ħin tista' anke tiftakar f'persuni li jisma' m'għandhomx din l-aħbar. Anzi għandhom aħbar minn maqlub li ma jistax ikollhom tfal li weġa'. Allora kif ir-Rużarju aħna nsibu anke ir-ritmu tagħna l-bnedmin. Tista' tkun mument ta' sejħa, li Alla kif Alla għamel sejħa l-Marija qed jagħmel anke sejħa lilek, is-sejħa tas-saċerdozzu taħja konsagrata, is-sejħa tas-żwieġ. Tirrealizza kif inti wkoll għandek bżonn il-qawwa tal-Ispirtu Santu kif kellha bżonn il-Madonna biex Ġesu tweled minnha. Nirrealizzaw li anke aħna bżonn il-qawwa tal-Ispirtu Qaddis biex aħna nwasslu l-Ġesu fiż-żwieġ, fil-familja, fis-saċerdozzu, fil-parroċċa, fil-komunità fejn imur jibgħatna. Nagħtikom eżempju wieħed ta' misteru kif nistgħu aħna nikkontemplaw u fih insibu l-istorja ta' Ġesu, l-istorja ta' Marija ma l-istorja tiegħek, l-istorja tiegħi, l-istorja tal-Knisja, l-istorja ta' persuni tant oħrajn. U meta aħna eżisti, ir-Rużarju ma jibqax sempliċement iġru ġerri misteru 10 slimet u glorja u misteru li jmissu u nimxu. Jekk ma neħtlux fil-meditazzjoni profonda tiegħu, aħna nitilfu ħafna mill-qawwa u żbuħija tat-talba tar-Rużarju. Fit-tieni misteru pereżempju nistgħu nimmeditaw tal-ferħ. Ngħidhom b'eżempji hemm x'qed nagħmel meditazzjoni ta' kull misteru. Imma meta Marija tmur taqdi, l-ewwel ħaġa hekk Marija tmur l-ewwel ħaġa kif tieħu di l-aħbar li hija il-Messija ma titkabbarx imma bl-umiltà tmur taqdi l-oħrajn. Allura niftakru nitolbu grazzja li aħna nkunu għaddejja ta' xulxin. Marija li tmur taqdi għand il-qariba tagħha xi esperjenza ta' Alla tittibatna l-ewwel anke fil-familja, kif Marija tiltaqa' mal-Anġlu tmur iktar fil-familja tagħha. Allura hija importanti li aħna f'dak il-mument naraw kemm qegħdin naqdu u nservu fil-familja tagħna. Marija li timxi fit-toroq iġġor il-Ġesu ġewwa fiha. Tqila bih li tfakkar li anke aħna kull fejn immorru qed inġorru l-preżenza ħajja ta' Ġesu f'nofsna għax it-Trinità Qaddisa tammar fina permezz tal-Ispirtu Qaddis, permezz tal-Ewkaristija. Eżistijie. Bħal Eliżabetta aħna wkoll iridu nilqgħu il-Marija fil-ħajja tagħna. Marija li tiġi għandna b'diversi modi fil-mixja tal-ħajja tagħna. Irridu niftħula l-bibien tal-familji tagħna kif għamlu Eliżabetta u Zakkarija. Eżistijie. Dawn huma kif aħna fil-ġrajja ta' Marija, fil-ġrajja ta' Ġesu, fil-Vanġelu insibu anke l-ħajja tagħna.
Importanti li meta nagħmlu din it-tip ta' meditazzjoni biex insibu ħajjitna fil-Rożarju, naqbdu kull personaġġ li jissemma fil-posta u naraw dak il-misteru mill-lenti tiegħu. Mela jekk rajna din Marija ant Elisabetta rajnija dil-ġrajja mill-lenti ta' Marija, mill-lenti ta' Elisabetta. U mbagħad aħna kif neħtlu fit-tnejn li huma. Ħanaraw hekk anke l-mulej x'qiegħed jgħidilna. Nibqgħu għaddejjin it-tielet misteru tal-ferħ meta Ġesu jitwieled il-faqar l-umiltà. Ekku fih anke nistgħu ntolbu dan il-mument tal-Rużarju u naħsbu pereżempju f'kemm hawn ommijiet li huma refuġjati li jispiċċaw weldu fuq il-baħar. Jew jgħadduha biżbrix naqbduhom eżatt biex jistgħu jweldu fi sptar f'kumdità bħal tant ommijiet oħrajn b'tobba li jistgħu jaraw din it-tarbija li titwielet. Allura araw eżisti kien f'mumenti aħna nistgħu verament Rużarju ma jibqax biex l-istorja ta' Ġesu ta' Marija, imma jsir propju ftuħ għal ġrajja umana li aħna llum ngħixu. F'tal-mument nistgħu nitolbu għal persuni li qegħdin iweldu. F'tal-mument naraw anke r-rol ta' Giuseppi li qiegħed jaħdem jistinka biex isib il-post għal Marija biex twellet. Nitolbu anke lura l-missirijiet li jkunu jieħdu responsabilità tal-uliet eżistijaj. Fid-dinja tal-lum fejn għandna l-fenomenu ta' unmarried mothers, ġifieri konna tfal ma jafux minnu missierhom. Din hija nuqqas ta' responsabilità kbira eżistijaj. ċirkustanzi huma li huma nikkondanna l-ħadd imma jew nirriflettu. Is-soċjetà tagħna ma tistax tibqa' sejrek u dan mument ta' Rużarju araw għandu rilevanza anke fil-ħajja soċjali tagħna, il-mod kif qed ngħixu fis-soċjetà. Mhux ħanbqa' ndur il-misteri kollha x'nista' nagħmlu meditazzjoni ma nispiċċaw qatt eżistej. Imma din biex nurikom kif il-misteri ta' Rużarju irridu netlu fil-fond tagħhom. Għax ir-Rużarju bekk isir it-taħbita ta' qalbek. Issir il-ġrajja tiegħek. Issir dak li inti għaddej minnu. Issir dak li inti tgħix tesperjenza. U din hija realtà lura li għandna bżonna ħafna. Eżisti li hekk ir-Rużarju xi drabi li lim l-iskema ta' kif nitolbu Rużarju, intom tafu li Rużarju aħna nitolbu nhar ta' tnejn, nitolbu l-misteri it-tnejn u s-sibt nitolbu tal-ferħ, it-tlieta u l-ġimgħa ta' tbatija, l-erba' u l-ħadd tal-glorja u l-ħamis nitolbu l-misteri tad-dawl. Dak il-Knisja kif tatomna, kif qassamhom Ġwanni Pawlu t-tieni kif aħna nistgħu nitolbu Rużarju matul il-ġimgħa. Però xejn ma jżommna li jekk inti għaddej minn żmien ta' ferħ partikolari timmedita aktar il-misteri tal-ferħ, jekk għaddej mid-tbatija timmedita aktar il-momenti ta' tbatija, pereżempju. Għallu konna din il-libertà eżisti il-mod kif nitolbu Rużarju xuwa it-talba ta' għadna l-mulej fiċ-ċirkostanzi tal-ħajja tagħna. U importanti ħafna. It-talb tagħna jrid joħroġ mir-relazzjoni tagħna mal-Alla, però li inkarnata fiċ-ċirkostanzi li aħna ngħixu, fiċ-ċirkostanzi tal-ħajja ta' kuljum b'dak li aħna għaddejjin minnu. Minnaħa l-oħra eżistijaj, Ġwanni Pawlu t-tieni wkoll kompli għallimna hekk kif nitolbu Rużarju fil-prattika u dina permettu li ħadd ma jieħu għalih, però għandna bżonn ħafna dan id-diskors li aħna nagħmel issa nagħtu kasu ħafna. Li Rużarju nitolbuh b'ċerta ġabra, galbu, dinjità, ritmu, pawżiet, silenzju. Ħadd ma jieħu għalih, imma ġiet tidħol fi knejjes jew tmur x'inkien u tisma' Rużarju isu karrellata ma nafxiex taqla f'wiedek tiddejjaq. Min se jinġibet għal din it-talba jekk immorru fil-Knisja u nisimgħu Sliem għalik Marija bi grazzja Qaddisa Marija umma qasaqt tispiċċa sliem dawk jgħidu l-Qaddisa dik tiġri fuq il-mikrofon. Min dix talbu. Fiex qed nafu ma' min qegħdin nitkellmu. Qed nitolbu l-Alla. Possibbli nistgħu nibqgħu nħallu dawn l-affarijiet għal dejjem hekk. Rużarju nitolbuh fi kwarta niskwiżjaw bej ħaġa oħra. Eżistijaj huwa disrispett lejn it-talba ta' Rużarju meta nitolbuh b'dan il-mod. Għandna bżonn nedukaw lilna nfusna kif nitolbu ir-Rużarju mqaddes. U speċjali meta nitolbuh flimkien fil-komunità eżistijaj, fil-komunità tal-parroċċa, fil-qdiet, il-movimenti, fil-familja. Għal-ġilbqija ir-Rużarju jsir kantalina, papagallata u nitilfu l-qawwa spiritwali tiegħu. Issa Ġwanni Pawlu t-tieni jgħidilna li jisma' ir-Rużarju
Il-qalba tiegħu kif edna huwa il-meditazzjoni tal-ħajja Ġesu. Allura kemm hu possibbli meta aħna inħabbru il-misteru aħna nidu nikkonsidraw nikkontemplaw u laqas nagħtu ċans biex nikkonsidraw nikkontemplaw naqbdu mdaw fuq il-mistierna. Dak huwa l-mument meta għandna ċans idealment naf li mhux dejjem possibbli, ma meta possibbli naqraw silta mill-kelma talla dwar dak il-misteru li qed nitolbu. Għax it-talba tal-Rużarju hija talba mibnija fuq il-kelma talla hija talba biblika. Kif qal Pawlus ittawa l-Vanġelu fil-qosor. U allura tajb li naqraw silta mill-Vanġelu. Imbagħad nimmeditaw ftit fuq dik is-silta, naħsbu ftit fuqha. Inpoġġu lilna nfusna flok il-personaġġi li qed jgħixuha u narawha mill-lenti tagħhom. Naraw li mulejx qed jgħid lili issa f'dik iċ-ċirkustanza partikolari. Li konna daqsxejn ftit dan il-mument qasir jew twil skont il-ħin li għandna available. Fejna fin jekk qed nitolbu Rużarju qabel qudies ta' filgħaxija fil-parroċċja nifhem li m'għandniex ħin fit-tul, ma jfissirx nagħmlu affarijiet bil-ġenn imxi u ġarri. Laqas fuq ftit sekondi naħsbu fuq dak il-mument. Imbagħad wara aħna t-tħabbira tal-misteru u l-meditazzjoni tagħmilha l-ewwel it-tħabbira nikkontemplaw, nikkonsidraw dik it-tħabbira. Imbagħad immorru għall-meditazzjoni naħsbu fuq il-misteru. Imbagħad nitolbu l-missierna. Il-missierna tina s-sens li aħna l-koll u liet il-missier. Allura s-sens ta' komunità tal-għaqda ta' bejnietna u ddaħħalna anka li f'dik il-meditazzjoni li qegħdin nitolbu u qed naraw illi aħna familja waħda f'dik il-ġrajja. Aħna parti mill-istorja ta' Ġesu għax aħna ħutu eżisti. Imbagħad għandna l-Ave Marija, ir-repetizzjoni tal-Ave Marija l-10 darbiet. Ftit affarijiet żgħar fuqha, l-ħaġa importanti nirrizzaw li t-talba tal-Ave Marija slima u l-qaddisa, is-slima nistgħu ngħidu li kważi kollha kemm hija bbażata mill-kelma talla bejn l-Anġlu Gabriel u dak li qal Eliżabetta lill-Madonna. Il-qaddisa hija komposta mill-Knisja matul is-sekli li hija talba lill-Madonna. Il-qalba ta' slima eżistijej mhijiex Marija. Il-qalba ta' slima hija imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. U liema Ġesu huwa mbierek. Importanti li aħna meta ngħidu l-Ave Marija huwa Ġesu fil-misteru li qegħdin nikkontemplaw mela Ġesu f'ġuf Marija, Ġesu f'ġuf Marija ant Eliżabetta, Ġesu li jitwiled Betlem, Ġesu fit-Tempju preżentat, Ġesu misjub. Meta ngħidu Ġesu marbut ma' dak il-misteru din inqimu naduraw il-Ġesu f'dak il-misteru tal-ħajja tiegħu. Tantu hekk illi hawn ċerti pajjiżi fejn fir-Rużarju meta jgħidu mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu iżidu l-frażi. Pereżempju jekk qed jitolbu t-telet misteru tal-fer jgħidu imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu li twilet fl-art ta' Betlem. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu marbutu fl-aġellat. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu preżenti fl-Ewkaristija. Skont il-misteru iżidu biex toħroġ ċara li dik l-Ave Marija hija marbuta ma' dak il-misteru. L-Ave Marija repetuta l-10 darbiet eżisti. Ir-repetizzjoni tal-Ave Marija hija l-psikoloġija tal-imħabba. L-imħabba tirrepeti eżisti. L-imħabba tirrepeti. Min iħobb jirrepeti l-istess affarijiet il-maħbuba tiegħu u l-maħbub tiegħu. Ir-Rużarju eżisti huwa l-lingwaġġ tal-maħbubin. Min iħobb il-Ġesu, min iħobb il-Marija, jitlob ir-Rużarju mill-qalb. Però ripetizzjoni hija wkoll lingwaġġ tat-tfal. It-tfal jirrepetu ħafna lekk huwa r-Rużarju wkoll huwa talba taċkejknin, huwa talba tal-maħbubin għax jirrepeti u talba taċkejknin ukoll għax jirrepeti. Għax iċ-ċkejknin jirrepetu eżisti. U allura r-Rużarju anke jkisser supervja tagħna. Jagħmilna umli, jagħmilna ċkejknin. Imbagħad l-Ave Marijiet jgħalqu bil-glorja. Jiġifieri aħna nagħtu nigglorifikaw il-Alla f'dak il-misteru. Eżisti. Niglorifikaw it-Trinità Qaddisa f'dak il-misteru partikolari. Anka meta fil-Qaddisa ngħidu itlob għalina Qaddisa Alla issa u fis-sija ta' mewtna issa skont il-misteru qed nikkontemplaw jekk kien qed nikkontempla fejn il-Ġesu jagħmel miraklu fit-tix ta' Kanna u jiena issa fi żwieġ tiegħi għandi bżonn li l-mulej ukoll jagħmel miraklu fi żwieġ tiegħi. Meta qed ngħidu itlob għalina issa, mela issa fi żwieġ tiegħi. Hekk skont il-misteru ikonna l-intenzjoni. Skużawni. L-intenzjoni
tal-qalb tagħna. Wara il-glorja tiegħi f'pajjiżi differenti fir-Rużarju jintalab xi talb. Waħda li mhux obbligatorju, mhux parti mill-istruttura ta' Rużarju, però waħda mit-talbiet l-iktar popolari hija t-talba ta' Fatima li anke fit-tradizzjoni tagħna Maltija aħna nitolbuha. It-talba li l-Madonna talbet biex tintalab fir-Rużarju fid-diritt tagħha ġewwa Fatima. Meta nitolbu sabiex Ġesu jaħlisna min-nar tal-infern, etc. Hemmhekk eżisti Marija li talbet ġewwa Fatima talba ta' Rużarju qed titlobna b'qalb ta' biex fir-Rużarju permezz ta' Rużarju aħna insalvaw l-erwieħ mod speċjali dawk li jinsabu fl-iktar fil-bżonn tal-ħnina tagħha. It-talba ta' Rużarju wara il-posti li huma 5 għandna tradizzjoni tolbu is-Salve Reġina li hija talba miktuba minn San Bernard ta' Clairvaux lill-Madonna. Nerġa' ngħid mhijiex talba din oħra li hija obbligatorju, mhijiex parti mir-Rużarju, imma fit-tradizzjoni tagħna aħna hija talba Marjana oħra. Wara aħna għandna tradizzjoni anke li nitolbu skont il-fema tal-Papa, minn fejn hija ġejja din. L-ewwel ħaġa tagħtina sens ekleżjali, meta qed nitolbu għall-Papa aħna qed nitolbu għall-Papa bħala persuna manka frabta mal-Knisja. Allura Rużarju għadna mal-komunità max-xirka nisranija sħiħa. Aħna nitolbu skont il-fema tal-Papa, il-Missierna Slema u Glorja ukoll, għaliex hemm l-indulġenza parzjali marbuta mat-talba ta' Rużarju. Ftit nies jafu li aħna nitolbu skont il-fema tal-Papa fir-Rużarju biex propju naqelaw l-indulġenza marbuta mat-talba ta' Rużarju. Mux ħan idħol fil-talim dwar l-indulġenzi, imma tajjeb li nkunu nafu għal imma kull talba ta' Rużarju hemm l-indulġenza. Fit-tradizzjoni tagħna għandna wkoll li nonraw il-Verġinità ta' Marija, jaċi sabiħa. Sabiħa wkoll nitolbu anke l-erwieħ tal-Purgatorju x'tkompletatina laqda sieħa mal-Knisja. Tajjeb, il-Knisja tal-Art aħna li qed nitolbu flimkien, il-Knisja tal-Purgatorju li hija wkoll ħutna nsara. Ma' din Momna Marija li hija parti mill-Knisja fil-ġenna. Allura ir-Rużarju għandu di dimensjoni biex ngħidu hekk ekleżjali sħiħa. Bat fl-aħħar na tradizzjoni wkoll li r-Rużarju jaraq bil-litanija tal-Madonna. Litanija li ġiet imsawra matul l-20 u mijiet ta' snin, eżisti titli differenti l-Madonna u forsi għet jissejt imma daw it-titli differenti, aħna x'nambuhom il-Madonna mhix waħda mal-fejn nagħtuha daw it-titli kollha. Hija vera l-Madonna hija waħda, ma it-titli li nagħtuha eżisti jindikaw aspetti differenti tal-ħidma tagħha fiha u permezz tagħha. U allura meta aħna nonoraw it-titli differenti li Knisja tagħti l-Omna Marija, aħna nkunu qegħdin nonoraw il-ħidmiet differenti li Alla jagħmel f'Marija u permezz ta' Marija. Dan huwa s-sabiħ eżistijaj fit-titli lill-Madonna il-qalba jibqa' dejjem Alla. X'jagħmel fiha u x'jagħmel permezz tagħha. Il-kuruna ta' Rużarju wkoll eżistijaj hija parti mill-mod kif aħna nitolbu ir-Rużarju. Hija tradizzjoni antika li wieħed jitlob bi-prayer beads kuruna, mhux biss hija tradizzjoni nisranija ma' hija tradizzjoni anke f'xi reliġjonijiet oħrajn hija għajnuna fit-talb. Hekk il-kuruna però tista' anke fiha nfisha tina messaġġ li ħaġa tonda maquda li turina l-bżonn tal-għaqda ta' bejnietna bħala komunità li twassal lejn il-kurċifiss meta l-għaqda tagħna tkun ma' Ġesu imsallab, f'Ġesu imsallab. Il-kuruna tipponta lejn il-kurċifiss, kollox irid iwassalna lejn Ġesu msallab. Aħna nafu l-Madonna anke fid-diritt tagħha Lourdes Fatima tant drabi deret bil-kuruna ta' Rużarju. Il-kuruna biex ngħidu hekk hija sinonima għall-Madonna. Meta taqbdu l-kuruna ta' Rużarju f'idejkom ħossukom qegħdin taqbdu idejn Marija. U nħeġġiġkom ħafna eżisti li nżommu l-kuruna ta' Rużarju fuqna dejjem. Bħal maġġor il-wallet, bħal maġġor il-mobile, bħal maġġor il-flus, bħal maġġor il-maktur, ġor il-kuruna ta' Rużarju dejjem fuqek. Biex meta jiġi l-iktar momenti li għandna ċans nistgħu naqbdu nitolbu dik it-talba ta' Rużarju eżisti. Il-posti ta' Rużarju m'hemmx għalfejn nitolbuhom il-kol kemm huma f'daqqa. Imma tista' inti matul ġurnata every now and then skont iċ-ċirkustanza tiegħek titlob posta.
U kemm hija sabiħa li l-ġurnata kollha isek tagħmilha f'envelope ta' rużarju li tqassam ir-rużarju matul il-ġurnata. Jiena nħeġġiġkom eżisti sabiex hekk dan ir-riflessjoni li għamilna llum il-mod kif aħna nitolbu rużarju nippruvaw nagħmluha fil-prattika. Imma speċjali li ndaħlu iktar l-aspett meditattiv ta' rużarju li ma niġrux imxi u ġerri il-mod kif nitolbu b'mod vokali talba ta' rużarju. Għax mhux nibża eżisti li talba daqshekk sabiħa, rikka, profonda, qaddisa, qegħdin noħduha for granted, niġru biha bastednija meta tlabnija u l-qawwa u żbujja tagħha nitilfuha fil-mixja spirituali tagħna. Jien nagħmlu ħilitna ħalli niskopru l-koll kemm aħna neżisti mill-ġdid din it-talba għażiża għall-Knisja, għall-poplu Talla, għall-Qaddisin u għal Domna Marija.